Naħseb li qed tibda tagħti każ u aktar mill-Knisja nnifisha naħseb iktar ċertu waqdiet li hemm fih dan il-Knisja li l-iktar li qegħdin viċin iż-żgħażagħ. I don't know. I'm not really sure if I feel like we're being heard totally, especially people who are more on the traditional side. Sometimes I feel like we are being censored to a certain degree. Id-djakni żgħażagħ is-seminarjisti dawk iwa jagħtu każ iż-żgħażagħ. Insomma, naħseb fl-opinjoni tiegħi. Tisamaw l-żagħżugħija ma twassalx il-messaġġ tiegħu biżżejjed. Le, naħseb li għandha ir-regoli tagħha u li tittimxi mal-li tgħidlek. Iva, l-Knisja tixtieq tisma' l-vuċi u l-opinjoni taż-żgħażagħ u tagħmel dan b'diversi modi. Il-Presinodu kien wieħed minnhom fejn madwar 300 żagħżugħ u żagħżugħa minn madwar id-dinja ltaqgħu flimkien biex jitkellmu u jiddiskutu t-tema tal-fidi fil-ħajja tagħhom. Fil-kuntest lokali hemm diversi modi kif tista' tagħmel dan. Tista' tibda billi titkellem mal-Malta Catholic Youth Network jew nkella ma' xi kummissjoni parrokjali taż-żgħażagħ. Hemm ukoll anke ħafna diversi movimenti fejn jixtiequ jisimgħu biex jgħinu l-pastorali maż-żgħażagħ titjib. Is-Sinodu tal-Isfijiet bit-tema iż-żgħażagħ, il-fidi u d-dixxerniment vokazzjonali ħajibda daqt propju fit-3 Ottubru u dan jibqa' sejjer sa 28 Ottubru. F'dan ix-xahar li ġej, ħafna isfijiet u żgħażagħ madwar id-dinja ħajkunu qegħdin jiltaqgħu f'Ruma. L-Arċisqof Charles Cicluna wkoll ħajkun preżenti f'dan is-Sinodu u ħajkun qed jirrappreżenta l-Konferenza Episkopali Maltija. Iżda b'mod speċjali wkoll ħajkun qed jirrappreżenta lilna żgħażagħ Maltin u jwassal dak li aħna qsamna miegħu f'dan is-Sinodu. Il-Papa Franġisku għadu jixtieq ħafna jiltaqa' maż-żgħażagħ u fatti qed jistedinna biex fis-6 Ottubru nitilgħu Ruma u niltaqgħu ma' żgħażagħ oħra u naqsmu dawn l-esperjenzi tagħna miegħu. Min jixtieq aktar informazzjoni dwar din il-laqgħa mal-Papa jista' jibgħat email fuq youths@maltadiocese.org.